Nhar il-Ħadd, Malta kollha nħażdet bl-aħbar tal-mewt tat-tabib tal-familja, politiku, missieru ħabib Karl Kirkop. Kellu biss 43 sena. Fl-aħħar l-elezzjoni ġenerali Dr. Karl Kirkop kien ġie elett fuq ir-Raba' Distrett. Wara dik l-elezzjoni it-tabib Kirkop kien inħatar kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għas-saħħa. Karl Kirkop kien ilu membru tal-Parlament 12-il sena. Ftit qabel l-elezzjoni, Karl Kirkop kien f'Xarabank jirrappreżenta lil Partit Laburista f'diskussjoni dwar ix-xogħol u l-edukazzjoni. Seħibna Karl ħalla warajh lil martu Adriana u l-erba' titfal tagħhom, Jan, Francesca, Christian u Keith. L-aħħar ta' ġenerożità Karl għamlu fil-mument li ħallina. L-organi tat-tabib Karl Kirkop ingħataw biex illum qed jgħixu f'ħadd ieħor. Illum Malta kollha lil Karl qed tgħidlu grazzi ta' kollox. Qabel nibdew niddiskutu, ejjew ilkoll niefqu minuta fis-silenzju u niftakru f'ħabib li ħallina. Karl Kirkop. Insellmulek Karl, sakemm nerġgħu niltaqgħu.